Is-sena l-oħra, Malta irreġistrat l-akbar żieda fl-iljieli li t-turisti qattaw f'pajjiżna minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ skont l-aħħar ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li meta mqabbel ma' sena qabel iġifieri l-2024, Malta irreġistrat żieda ta' aktar minn 10%. Wara Malta bl-akbar żiediet fl-iljieli li qattaw it-turisti kien hemm il-Polonja. Dan fil-waqt li l-unika 3 pajjiżi li kellhom nuqqas fl-iljieli mit-turisti kienu il-Lussemburgu, ir-Rumanija u l-Irlanda. Mill-istess ċifri joħroġ kif fl-aħħar kwart tas-sena l-oħra ġew irreġistrati l-akbar żidiet fl-Irlanda u Malta mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea meta mqabbel mal-istess kwart is-sena ta' qabel. Dawn iċ-ċifri komplu jikkonfermaw is-suċċess tas-settur turistiku is-sena l-oħra li kienet sena rekord kemm għan-nefqa mit-turisti li kienet ta' kważi 4 biljun euro waqt li ġew f'pajjiżna madwar 4 miljun turist.